Illum mal-istudenti tal-5 sena tal-iskejjel sekondarji tal-Knisja kellha tkun l-aħħar ġurnata tal-iskola. Esperjenza edukattiva għal snin twal kellha tintemm ħesrem. Il-pjanijiet ta' dawn l-istudenti sfumaw fix-xejn u minħabba l-coronavirus l-aħħar ġurnata tal-iskola kienet il-ħamis 12 ta' Marzu. Dan l-istazzjon tkellem ma' Mireille Gilson, tfajla ta' 15-il sena li kienet tattendi l-iskola tal-Immaculate Conception School ta' Ħaltarxin. Stqarret kif qiegħda tħoss in-nuqqas tal-ħbieb tagħha minkejja li jżommu l-kuntatti b'mod virtwali. Imma naħseb meta isna ma rridniex naċċettaw li dik se tkun l-aħħar ġurnata, imma issa li actually inqalqet l-iskola isna kulħadd bidwejja ovvjament huwa mument emozjonali għalina kollha li mhux ħanerġgħu niltaqgħu, imma permezz tat-teknoloġija qed jirnexxinna nibqgħu ħafna close. L-aħħar ġimma tal-iskola kellha tkun ġimma mimlija attivitajiet, iżda minflok dawn l-attivitajiet, l-istudenti sellmu lil xulxin permezz ta' filmat. You had your reasons, you had a few, but you know that I would go anywhere for you, 'cause it ain't over. Konna ilna isna bdejna nindunaw li di isa ġejja bit-tul, għax ovvjament hija xi ħaġa serja. U isna bdejna nindunaw li mhux ħajkun farewell, li mhux ħanerġgħu niltaqgħu, li mhux ħansellmu lill-għalliema li tant għenuna, speċjalment il-kap tal-iskola. Imma grazzi għall-għalliema tagħna irnexxielna nagħmlu l-farewell online u isna ltqajna biex irġajna għadna l-aħħar ċaw lil xulxin flimkien. It-tfajla qaltilna li l-ħsieb huwa li jorganizzaw attività l-iskola f'Settembru li ġej qabel jinfirdu u jibdew esperjenza edukattiva ġdida f'livell post-segondarju. Jekk Alla jrid u jekk kollox imur normal, f'Settembru ħanerġgħu nitlu l-iskola meta jitlu l-oħrajn u nagħmlu l-farewell kif suppost kellha tkun proprja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.